F'5 snin il-fatalitajiet b'rabta mal-kanċer naqsu b'11%. Fl-2011 għal kull 100,000 persuna li qed tiġġieled il-marda kien hemm 247 li tilfu ħajjithom. Fl-2016 in-numru ta' mwiet naqas għal 221 għal kull 100,000. Esperti fil-qasam qalu li raġuni ewlenija għal dan hi li aktar pazjenti qed ifiqu mill-kanċer tas-sider u mill-leukemja, il-kanċer fid-demm. Il-kirurgu Gordon Caruana Dingley spjega ma' One News li fattur ieħor għalfejn Malta tejbet is-suċċess fil-fejqan tal-kanċer kien ukoll il-kura li titfassal b'mod speċifiku għall-pazjent. Meta nitkellmu fuq il-kanser m'hemmx ħaġa waħda li tagħmel id-differenza, hemm ħafna affarijiet. Aħna nippruvaw li pazjenti li għandhom simptomi ta' kanser fid-dipartiment tal-kirurġija nippruvaw narawhom kemm jista' jkun malajr. Ħalli nibdew it-testijiet u nagħmlu jekk il-pazjenti kollu problema nkunu nistgħu nibdew il-kura aktar malajr. Mhux kulħadd jieħu l-istess kura. Di tkun imfassla għall-individwu. Għal ukoll il-kanċer tas-sider huwa l-aktar tip ta' kanċer li ra rata ta' suċċess fil-fejqan f'Malta. Ftit xhur ilu Eurostat ħarġet statistika fej in-nisa li għandhom breast cancer Malta wara 5 snin 87 minnhom jkunu għadhom ħajjin. Issa tgħidli kif tikkompara ma' pajjiżi barranin. Fil-fatt, ir-riżultati tagħna f'din l-istatistika huma l-aħjar fl-Ewropa. Hemm pajjiżi oħrajn li għandhom riżultati kważi bħal tagħna, imma fil-fatt aħna kburin ħafna li fil-breast cancer jidher li x-xogħol li qed nagħmlu qed ikun hemm suċċess. Skont sħarriġ tal-Eurostat, il-medja ta' fatalitajiet brabta mal-kanċer naqset bi ftit u l-Istati membri blanqas imwiet kienu Ċipru, il-Finlandja u Malta. Fl-Ungarija ġew irreġistrati l-akbar ammont ta' mwiet bi 345 persuna għal kull 100,000 ruħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.